Fix-xhur li ġejjin il-flotta tal-karozzi tal-linja se tiżdied b'25 vettura ġdida blan li tal-linja ikunu aktar effiċjenti u jkopru iżjed rotot. Dawn il-vetturi l-ġodda se jkunu kollha kemm huma elettriċi. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia waqt id-diskussjoni fil-Parlament dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru. Il-Ministru Farrugia ħabbar ukoll meta se jkunu lesti żewġ proġetti maġġuri li bħalissa għaddej ix-xogħol infrastrutturali fuqhom. Komplu nħarsu l-lestu l-imrieħel sa' Deċembru ta' dis-sena u l-aeroportu Kirkop sa' Ġunju tal-2023. Sibna delays iva imma id-deadlines li tajna issa huma ċari u qudiemna. Fost ir-raġunijiet għad-dowmin kien hemm sejbiet arkeoloġiċi u d-dowmin tal-wasla ta' materjal minn barra minn Malta. Il-Ministru Farrugia tkellem ukoll dwar il-kwistjoni tal-metro u qal li bħalissa qed isir studju ta' 100,000 euro dwar jekk il-mudell ekonomiku japplikax għal pajjiżna. Saħaq li kollox qed isir b'mod trasparenti. Qal ukoll li fis-settur tal-avjazzjoni qed tinħoloq ekosistema waħda bil-politika dwar l-avjazzjoni ċivili u bil-master plan għall-ajruport. Min-naħa tiegħu id-deputat Edward Zammit Lewis innota li fl-aħħar xhur kien hemm diversi l-kumpaniji tal-ajru li investow f'pajjiżna. Ġibna f'daw l-aħħar ġimgħat attirajna Challenge Air Cargo, Sparfel, Eurowings, Wizz Air li ġew biex jistabilixxu f'pajjiżna. Dawn irridu nsemmuhom. Ġifieri dawn sforzi li qed isiru mis-Civil Aviation Directorate, sforzi tajbin illi qed iħallu l-leħ tagħhom. Id-deputat Rozjen Kutajjar tkellmet dwar il-miżura tat-trasport pubbliku bla ħlas. In-numri l-aħħar darba li kelli l-opportunità anke li nara ftit in-numri fir-rigward propju ta' dan l-inċentiv il-ġdid. Jidher ċar li l-miżura qed tħalli l-effett mixtieqa fil-fatt aktar nies qed jagħmlu użu mit-trasport pubbliku. Id-deputat Omar Farrugia qal li għandu jkun hemm iżjed diskussjoni dwar dan is-suġġett anke biex ikun hemm bidla fil-kultura. Li tejjeb fejn se tasar aħjar u li nkomplu niddiskutu, nisimgħu u nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet sabiex pajjiżna ikompli miex il-qudiem.